F'Ġunju il-bdiewa għarqana u l-uċuħ daħkana jgħid il-Malti. Ġunju ġunjet ineħħi il-qmis u d-dublet. Huwa veru l-każ li Ġunju se jġib miegħu dawn l-elementi kollha, speċjalment din il-ġimgħa kif mill-erba' mistenni jolqotna tsunami ta' sħana. Kundizzjonijiet ideali għal ġranet fuq ir-ramel jew mal-blat, il-jieli twal ħdejn il-baħar u l-ħruġ assoċjat ma' dan iż-żmien tas-sena. F'dawn il-jiem it-temperaturi mistennijiet il-ewwel 35 grad Celsius u f'xi ġranet is-sħana se tkun qed tinħass qisha 40 grad. Dan riżultat ta' antiċiklun li qed jolqot iċ-ċentru tal-Mediterran u n-naħa t'isfel tal-Italja. Bit-tbassir juri li s-sħana se tibqa' tippersisti żgur sa nhar il-Ħadd, meta dakinhar mistenni jolqot nar qawwi fuq sa 6 li se jbaxxi xi ftit it-temperaturi. L-antiċiklun mistenni jolqot l-aktar il-gżira ta' Sqallija fejn qed ikunu mbassra temperaturi li kapaċi jlaħqu l-44 grad Celsius. L-istess f'Ruma u Napli għalkemm is-sħana se tinħass kemm xejn anqas. Din is-sħana ta' dawn il-jiem tfakkarna wkoll li mill-ġimgħa jibda uffiċjalment l-istaġun tas-sajf. L-aktar ġurnata twila tas-sena b'temperaturi li kapaċi jlaħqu il-35 grad.